Fond ta' 120,000 euro se jagħti l-opportunità lill-kunsilli lokali li jwettqu proġetti sabiex jinħolqu iżjed postijiet għall-annimali u inizjattivi oħra l-ħarsien tagħhom. Fost il-proġetti li l-kunsilli se jkunu jistgħu jwettqu l-fond se jkun użat biex isiru spazji miftuħ għall-klieb, cat cafes u kampanji ta' neutering. Is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri saħaq li permezz ta' dan il-fond il-Gvern qed jagħti prova oħra ċara tal-importanza li jiġu mħarsa l-annimali f'pajjiżna. Dan wara li qed issir ħidma sabiex jiżdiedu l-multi fuq min iwettaq reati ta' moħqrija fuq l-annimali. Jagħti l-opportunità lil kunsilli lokali tagħna sabiex jissottomettu proġetti li jistgħu jinkludu bħal dog parks, cat cafes, neutering campaigns, kampanji edukattivi ġewwa l-lokalitajiet tagħna sabiex inkomplu insaħħu u nrawmu il-kultura favur il-ħarsin tal-annimali u aktar minn hekk ser nkunu qegħdin nagħtu l-opportunità liċ-ċittadini tagħna ġewwa l-lokalitajiet tagħna ikunu involuti b'mod dirett ukoll fejn jidħol il-qasam tal-animal welfare. Stqar li kull kunsill lokali li jkollu l-proġett magħżul minn Kumitat apposta jista' jibbenefika minn 8,000 euro. Madankollu jekk ikun hemm bżonn il-Gvern jista' jagħżel li alloka iżjed fondi mill-fond. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis saħaq li permezz ta' emenda fil-liġi l-kunsilli lokali issum obbligati li jkollhom kunsillier li huwa nkarigat mill-ħarsien tal-annimali. Ħadna ħsieb illi fost in-numru ta' responsabiltajiet li tajnista bil-liġi li kunsillier jrid jagħti responsabiltajiet ħajkollu responsabiltajiet u jrid jagħti mbagħad rendikont fl-aħħar tas-sena tax-xogħol li jagħmel, ħassejna l-bżonn ukoll illi fost ir-responsabiltajiet li ħajbda jkollhom il-kunsilliera tagħna jrid ikun hemm bil-fors bil-liġi responsabilità għal ħarsien tal-annimali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.